Jiena, Francesco Villa, u jeden za mit, membri fil-laqda tal-Abbatini, sana Luigi Gonzaga, tal-Porta ta' Melliħa, sana għamlu l-kritika tal-Miliet. Din ġiet miktuba u ġejna preparati għalija minn Monsignor Dumos Erdebono. Annunzjate, popolis, et digite, et cedeus salvater noster venit. Xerdu l-akbar fost il-popli u ejdu għalla salvatur tana ġej. Kristul Prinċep u li tana, tulet minn Maria Vergine. Simma għani marra tkolla, xandru l-ferħ ta' d-ġurnata. Il-qaddit ħallit ta' d-dinja, sura ħafer xirm teken, bieċħad nidem jifdil nidem, il-lemir ta' rdiħi salva. Miss Mewi t-għet ta' tinżel, timla ġif ta' xirba safja, l-sirom u ġif id-dana, fatti fidi fil-misteru. Ġewa fija d-dar indafa, jitħol fida isu f-sempju, xejma t-jibset il-ġbubija tal-qaddija u mnitalla. Ħabru l-profeta li s-salvatur kħetbiret minn Marja Verdi, għala l Gabriel il-Marija, ifra imja bil-grazzja il-malej miek. Għalet Marija, xit fisser di t-tislima, inħos nimħarda fija n-nifsi, senġist id-dinja s-sultan u l-bobiet id-dib għabla n-tiesja. Xerdu l-aħbar fost il-popli u għajdu għalla s-salvatur tana ġej, imma ġej fil-kilma għad-dessin kolazzjow, u f'dak il-jum jidda daw bbin. Imulej ġej bċet il-bira u jarraw il-medmin kolla. Ifra hotel na Ġerusalem, għax il-sultan tijak ġej. Sion, la t-ġax għardala ta' sallim il-salvazzjoni, għawu dej metluqa għamlu l-ila ejdu, għalla tana ġej bi salvana, sina ġesu ġej bil-qawa u jidawa l-arnil għaddeja tijaw. Din inti d-daw li għen sema ta' għam ta' medmin fil-dinja, o ġesu ċabejt fil-oċa ta' familja f'dar imbirka. Int Marija kollo grazzja, saqlek taħti ħalib safi, li ġesu bin Alla u bnek taħti l-busu tħadnu miegħek. Int Giuseppi niġel David u la rus mażul tal-Verġni, li ben tala bisem ħelu, ta' minn sirkin sejaħle. Kristu twilet, kantaw l-Gloria, Kristu niżel mismawit, murru l-taqaw miegħu, Kristu niżel fosna, u murħal it-murru t-taqaw miegħu. Ejjew ħanajt bil-fer, ejjew ħanfaħru b'din għal-mulej, ħanajt bil-fer fil-blata ta' salvazzjoni tagħna. Nerf quddiemu, b'għamra t-tilħaj, inkantawlu bajja ta' fer, għax Alla, birju l-mulej, sultan bir fuq l-Alla kollha, għax li, fil-waqt li jutta s-sema, issa wkoll tad-dinja. Kristu sar miedem bħala, intom, nedmi, ibżgħu u firħu fis-sess ħin. Ibżgħu li ma taqgħux fidnu u firħu bis-salvazzjoni li ġabilna l-mulej Ġesu. Dan dirtilna l-imħabba ta' Alla għax Alla bagħat li l-ibnu waħdini fid-dinja biex ngħixu bih, rattlar kollha minn tarf għall-ieħor, is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Kemm intħellu bambiċ kejken fuq ftit tibben fuq maxxtura, dak il-ġisem ċkejken dajef, ġejt fosna f'din is-sura. Fissru ta' bniedem bħalna għex bħall-ifqar fost il-fqar, ċħatt il-kobor ta' satnatek, flok palazz tulli ġaqar. U ġesu dak wiċċek ħelu, dak karnejk jafi bih ħelwin. Id-bissima ta' fuq fommok tul il-lub l-aktar ksin. Oċ misteru, oċ imħabba, għalla n-nis fil-sir tarbija, ġo maċtura farġa betlen imwilet minn Marija. Il-lum jidu fuq nad-dawl, għax li d-dinna l-mulej. Mulej jisaltan, ħat iflaħ l-art, ħaj firru l-ħafna gżejjer, ixan rismewit il-ġustizja tiegħu, u l-popli kollha jaraw is-seb tiegħu. Id-dawl fetx u l-ġust u l-għena għal-qalbi nissewwa, ifirħu ġusti fil-mulej u faħru li żemm imqaddes tiegħu. Nistenna l-mulej jisalvu turtijaj, not nistenniħ għaxu fil-qrib. Metta wartlet il-mija ta' zminijiet, Alla bagħat lill-ibnu, imwielet minn mara, imwielet taħt il-liġi, biex ikollna l-adozzjoni. Kunu għafu li l-lum ġej il-mulej, u kmini fil-għodu taraw s-seħħ tiegħu. Għada, matlu x-xemx, taraw sultan ta' slaten ġej m'għandu missieru bħala l-sħeħ minn kamartu. Alla, fil-modi, kellhom il-missieritna ħafna ġrabi b'ħafna modi, permezz tal-profeti. Issa, dalla ħarżmin u għakellimna permess ta' għamlu li ju għamlu wir ta' kollox u li bih għamlu kol uħol in. Il-lum nizal fusna mis-sema is-slim ta' s-sew. Il-lum ismawit ċerdu l-għasif fuq l-art kolla. Il-lum feċ id-daw tal fil ġdida. Il-lum imħi għajna samir edem il-lum tal-en ta' dejjem. Wasle zmin ta' festa ta' s-sew di raw solenni. Kif jiet l-Spirtu Santu, izmin tajjeb ta' salvazzjoni, ta' paċi, ta' ħbibarija ġdida ma' Alla. Iżmin mistennih u mixtieq. In Betlem, Arta Ġuda, minn tiġi dar fost il-bliet, għax minn qed joħroġ il-mexxej li jerra l-poplu tiegħu Iżrael. Erfgħu rasku għax is-sitwa tagħkom ifeqrik.
Għala jkollkom salvazzjoni jien semmu lejt tal-eżerċti. Fi żmien irrogħli sultan tal-Udija kien hemm qassis ismu Zakkarija mit-taqsima ta' qabija u Marti kien jisma Eżabetta u kienet mill-qured qalu. It-tnejn kienu nisġus tiegħodhom Alla u mxubda nuqqas ta' xejn skont il-proġett tal-mulej. U lied ma kellhomx għax Eżabetta ma setax ikol tfal u t-tnejn kienu mdaħlin fi żmien. Mela ġorali, Zakkarija kien jaqdi mir taqsis u dimalla u għax kien imissa t-taqsima tiegħu. Kont id-dawa tal-Rġija inta għallu biex xorti li jidħol ġewwa fis-sentwar tal-Mulej ħalli jaħraq l-inċenz. Waqt irrid tal-inċenz il-kotra kollu tal-poplu kienet ittod titlob barra. U d-dar li għanġu tal-Mulej wieqaf inħas tal-emin tal-artar tal-inċenz. Zakkarija mal-li raħ tħawwad u qabbi żafur. Iżda l-anġlu qallu tibżarx Zakkarija għax it-talbazzija kien semet Martek Eżabetta se snik iben u inti se semmih ġwanni. Din tkun għalik ħarret għalek bil-ferq u tenni ħafna u jkun għal-bost lej fil-ħu bit-twelik ta' t-tifel. Imbagħad fis-sitt xahar Alla bagħat l-anġlu Gabriel belt tal-Udija li jisim għal Nazaret għan xebba Marta mraġel ismu Giuseppe mid-dar ta' David. Ix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha ifraħ minn li qabel grassja il-mulej miegħek. Jitħawdet ħafna dan it-tkien u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha xi sedet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu għalilla, tibżax Marija, għax inti b'grazzi qudiem Alla, inti qed nisek tilġu u jkollok qibel u semmih Ġesu. U jkun kbir u sejħ bin il-għoli, u l-mulej Alla jaħseb it-tron ta' David missieru, u jsaltuna dejjem fuq dar Ġakob, u ma jkunx hekk tmiem mas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu, kif ikun dan l-għadar bejna verni, wieġu l-anġlu għalilla, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek, u l-qawwa tal-għol tixħel id-der tagħha fuqek. U dak li jitmenek minnek ikun ħaddis u jsejjaħ minn il-għoli. Ara, il-qariba tiegħek Eżabetta fix-xuhita jkun isess iben fil-ġuf u ġana tiċċur dik li għalija kienu jgħidlu ma jistax ikollha tfal, għax għall-Alla m'hemm xejn ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara, jiena qaddej tagħmulej, ħa jsir minn iskont kelmtek u l-anġlu tagħlaq minn quddiemha. Fosna tarbija, inżiet mis-smewwiet, biex ħallas il-tija li fl-edel imdiet. Ġesu nidem Alla, eċ fosna d-menmi, zejjetna bil-grazzja għamiltna ħenji. Oċkejtna tarbija, il-qamar kohdej, il-lum ħatlet maġi biex hurta firġlej. Kun inti retana, meċina fislim, biex nobdu biex li l-ek sejaċa li tmim. Dawk il-ġranet Marija għamilt u mar tħaffef l-inurjiet bel-ta l-Udija. Daħlet għan Zakkarija u s-semmet l-Eżabetta. Malli Eżabetta semmet il-Marija s-semmela, it-tarbija qabet fil-ġuf taħħa u Eżabetta mtlet mill-Ispirtu Santu u mfexxet tfarta kbira u għalet, imbir kan tifost nisa u mbir kurfat tal-ġuf tiegħu. U minn fringini dal-jom il-mulej tiġi għandi għax qar, malli smalt fudnejja leħin it-tislima tħeħ, it-tarbija li għandha fil-ġuf qabżet bil-ferħ, iva, kienja dik li hemm tliseħ kulmar bagħti dal-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħ itfaħħar il-kowar tal-mulej l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla Salvatur tiegħi. Dik il-ħabta ċaċarja Awgustu ħareġ dikriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dawn kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja u bil-ħatri timur jinkiteb fil-belt tiegħu. Riżempju wkoll mar minn Galilea mill-belt ta' Nazaret u Tel-Udija fil-belt ta' David jisimha Betlem għax kien mid-daru familja ta' David. Biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-Irusa tiegħu li kienet sassilhom. Ġara li kif kienu hemm Marija għalilha żmien biex teħles u taf lid-dinja l-ewwel iben tagħha. Fis-qiedu u meditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. Dawk li nħawi kien hemm xi rajja qasam ir-merħla tagħhom bil-lejl u dar il-lomanġu tal-mulej u l-glura tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-arġu qalhom tibżgħu xejn għax qarani qed inħabbilkom ferħ kbir. Fers li se jkun għall-poplu kollu, illum fil-belt ta' David, twedilkom is-Salvatur, jew il-Messija l-Mulej u bħala sinjal kolkom dan. Isibu tarbija, infiss hija u mindura mgħaxxura. Daqgħa waħdu naqdu ngħidu, ħaqbir tejn tesa' sema, ifaħru l-Alla u jgħidu, glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet u paċi fl-art li d-dmemmi li joġbu lilu. Meta mbagħad l-anġlu ħallew u telgħu s-sema, ir-rajja bdew jgħidu xulxin, ejja mmurru Betlem, ħalli narhom kif farafna l-Mulej. Marru, mela, jaġlu, u sabu l-Marija u l-Giuseppi bit-tarbija minn bidudha f'maxtura. Kif rawdan daw ġafu wkoll tqallilhom dwar dik it-tarbija, ukoll minn semagħhom baqa' mistaġeb għal dak li qalulhom ir-rajja.
Marija minnaħa tagħha baqgħu f'qalba dawn il-ħwiejjeġ kollha u taħseb fuqhom bejna u bejn ruħha. Ir-rajja reġgħu lura jsebħu jfaħħu lill-Alla għalkull ma kienu raw u sema kif l-arnu kien qalilhom. Kunu aħri llum ġelmu lejn u kmieni fil-għodu taraw is-seħħ tiegħek. Għada, matu ix-xemx, taraw is-sultan tas-slatin, ġejmnak missieru, bħala r-russi refni kamartu. Illum is-sultan tas-smewit, għodwit jiet għalina minn xebba, biex il-bniedem li kien mitluf jirreġa jsejjaħu għas-sagna tas-sema. Jifirku l-tejek għal-anġi, għax illum fejġi t-salvazzjoni ta' dejjem għadħad minn min kolla. Illum nizzet wasna mis-sema, is-slim tas-sew. Illum is-smewit xerdu l-għasek fuq l-art kolla. Illum fejġi d-daw tal-fidwa ġdida. Il-jum imħejalina sa minn edem, il-jum tajn ta' dejjem. Alleluja. Gloria l-għalq, fl-għalq tas-smewit, u pafi fl-art minn min li għodbu lilu. Alleluja, alleluja, alleluja. Jina Francesco Vella, jina Idin Ġammi, nixtuqlu komin nil-titajjeb.